Sewi it-tavan qed jingħata l-kura fl-isptar Mater Dei wara li baqa' dieħel fil-mini tat-triq reġjonali. L-inċident seħħ għall-ħabta tas-sija u nofs ta' wara nofsinhar fid-direzzjoni lejn Pembroke. Dan l-istazzjon jista' jikkonferma li sewwi ħassu ħażin u baqa' dieħel fil-kamra tal-emerġenza li hemm fid-daħla tal-mina, kamra li ġiet mibnija fl-aħħar xhur. Ir-raġel ittieħed l-isptar b'ambulanza u l-qagħda tiegħu qagħda mhix magħrufa. Il-pulizija tinsab għaddejja bl-investigazzjoni tagħha dwar dan l-inċident.